Il-viżjoni tagħna hi ċara. Kull tifel u tifla irrispettivament mill-abiltajiet differenti tagħhom jixirqilhom mhux biss livell ta' għixin tajjeb iżda kwalità ta' ħajja li m'għandix limitu. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda l-Prim Ministru Robert Abela waqt wirja tarti li ttellet fil-bitħa tal-Berġa ta' Kastilja bħala parti mill-proġett VB Artbeat li jippromovi l-ħiliet artistiċi ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità. Dan il-proġett imbuttat minn The Malta Trust Foundation u mejjun minn finanzjament taħt skema ta' proġetti għall għaqdiet volontarji. Waqt din l-attività l-Prim Ministru flimkien ma' martu Dr. Lidja Abela iddawru mal-esibizzjoni mill-fundatriċi tal-fondazzjoni u l-President Emeritu Mary Louise Colero Preka fil-waqt li ltaqgħu mal-artisti u l-familji tagħhom. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li il-fatt li din il-wirja qed tintlaqa f'Kastilja jiturija oħra ċara tal-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ l-inklusività billi jagħti spazju għal tfal u żgħażagħ li wkoll għandhom potenzjal. U faħħar ix-xogħlijiet ta' tfal u żgħażagħ li wrew il-ħiliet artistiċi tagħhom bbażati fuq il-prinċipji u l-kunċett marbut ma' Villa Bjanka, post amministrat mill-Malta Trust Foundation, wara appoġġ mill-Gvern biex tfal u żgħażagħ b'diżabilità jimirħu fil-ħiliet artistiċi tagħhom. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li forom diversi tal-arti jgħinu wkoll fit-terapija ta' żgħażagħ u tfal li ħaqhom kull opportunità u nota kif pajjiżna qed ikompli jsaħħaħ l-inċentivi li jgħinu familji b'membri tagħhom li huma persuni b'diżabilità. U faħħar ħidmet il-fondazzjoni li qed tagħmel il-ġid u fisser l-inizjattiva li saret f'Kastilja bħala waħda li tiċċelebra l-kreattività. Fil-Berġa ttellaw ukoll rappreżentazzjonijiet mużikali minn tfal u żgħażagħ li attendu Villa Bjanka waqt indirizzaw lil dawk preżenti il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli u l-President Emeritu Mary Louise Colero Preka.